Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Mil-ġdijt il-podcast fuq il-medja soċjali imma ukoll fuq Smash Television il-ġimgħa fid-9:09 ta' filgħaxija. Din Hugo Snyder, jiena persuna tat-television u r-radju u kif taqbad tajt, stalleġġa qalbi meta xi ħadd jgħidli il-television ħaj jispiċċa. Jiena ma nemminx il-television ħaj jispiċċa li forsi jiġi 5D u 6D u 7D ma nafx eżistix ifat. Il-qoddim iva li nkunu iktar ċari iva imma li t-television jieqaf lej. Jiena l-istazzjoni Italjani pereżempju li għadhom għaddejjin alla grande għalkemm naqsu xi ftit ukoll imma għadhom għaddejjin alla grande. Nilqawkom għal-podcast tal-lum kif tafu it-tieni parti tal-intervista li jenu George preparajna ma' Peppi Azzopardi. Nilqawkom għal-podcast bil-Malti, il-biskuttin jista' jkun fħal il-ħmir, il-biskuttin jista' jkun fl-ola riċevimenti, għax fit-tiġijiet per eżempju kienu jgħalqu mis-sirijietna bil-biskuttin u l-ġelat. U għadhom ta' mux kulħadd imma. Fil-coffee table, mela, mfittiċ kollok coffee table. Il-biskuttini ma tradizjonali għadu. Bus probabli tkun diġà tlaqt, tkun bissidex ġiti ċieħor. Jew xi jikla. Jonkun rabt. Dik titlifa dik il-biċċa. Għaxa li qasab il-kejk. Jien l-importanti li l-arajjes jarawni inti jom il-rigal u nitlaq lem mbagħad. Bus probabli xi kollok ħaġa xi kont tibqa'. Imma ħafna drabi tant tkun attendejt l-emmulaw li tajt namel ftit. Għax inti tħobbhom it-tiġijiet ejja. Ma jdejqunix. Għana jien pereżempju jdejquni. Le ma jdejqunix għax nintaqa' man-nies, jien fejn nintaqa' man-nies ma niddejjax. Jien nipprovu noqgħod tal-kwiet. Fejn nintaqa' man-nies ma niddejjax. Mela, Peppi Azzopardi magħna, grazzi li żammejt l-appuntament. Grazzi ġimgħa oħra. tal-estensjoni. Mal-biskutin. Kellek xi feedback fuq il-ġimgħa l-oħra? Jaraw, ħedan. U rrid ninsaqsikom għaliex jismu biskuttin. Il-biskutin jinsab bej il-Furjana u l-Belt. Ejwa, smajtek tajda. Bil-kontroversja f'kollox. Bil-kontroversja f'kollox. Ġifieri meta ngħidlek li narak, Fred, inkun qed ngħid il-verità. Veru. Għax smajtek u kienet vera interessanti, dik istra. Ħafna. Dika għax il-biskuttin jaqgħad il-Furjana u l-Belt. Bej Pjazza Tritoni u għalhekk ngħidu li aħna Pjazza Tritoni tagħna, insomma. Nieħdu ħsieb aħna responsabilta. Jiena tagħhom tridx toħduha bħalissa x'għandha bżonn maintenance mhux ħażin. Għanna sa jgħaddi l-ħin u għandna ħafna x'insaqsu. Għandna ħafna x'insaqsu, però li kienet jgħid hija verità. Peppi ilu jsegwina anke meta kellu Xaraban, kien jippreżenta Xaraban. Kalamita jaraħ bil-lejl. Bil-lejl naraħ. Inti ddum imqajjem. Ndum imqajjem jew kella nitla norqot u mbagħad nerġa' ninżel għax inkun irrid nagħmel. U ma kunx irrid inqajjem il-mendi u naraħ. U nsibu programm illi ma titx madhom fi tkun qed taħseb u ġifieri huwa relaxing kif Kalmak bil-lejl. Mhux għax bil-lejl anke fil-ħodu għandu dik l-attitudni. Mbagħad meta hemm pereżempju bħal Joseph, bħal Joseph, bħal ġisimaw Martes, bħal Marisa, Tiziana, Veronika. Immek inti imxejt passiħor. F'Kalamita. Għax jifimni, bħalma jien kont qed nipprova nagħmel b'Xarabank Mark Lawrence. Għax inti mbagħad tajt ta' kemm il-Madonna sejdu mu jarawni, fimtew.
Apparti jekk titqassam. Imma kif tagħmilhom. Allura dak jagħmel intervista mod. Tizzjana tagħmilha mod ieħor, Mariża taf kif. Jagħmel karattri wkoll. Il-karattri. Però tiskanta xorta rripitta bil-lej vera nafas fuqha jien. Iva. Għax il-fatt li taraħ bil-lej għandek l-istazzjoni Italjani spiċċaw kollha. Pratikament il-prima serata tkun spiċċat kanali 5 dak iż-żmien. Ifhem. Inti taqbel miegħi imma però li t-television jibqa' b'saħħtu. Iva, jiena naħseb li t-television darba meta kienu inventaw kien hemm ir-radio, għallu r-radio se jispiċċa. Fil-fatt mhux tal-li ma spiċċax, tal-li Malta r-radio huwa l-iktar darba li hu popolari ħabba traffic. Iktar għas-surveys ġifieri, ħabba traffic ir-radio sar vera popolari. Ħafna. Ir-radio in ġenerali, ovvjament. Isma' taf li dan jistgħu jsegbuh fil-karozza wkoll. Tajjeb. Fuq Spotify. Spotify, yes. Tkun mqabbad mal-Bluetooth tal-karozza tista' tisimgħu, eżatt. U l-istess diġi fi sojdu issa, jien naħseb però it-television jibda ftit surtu fis-sens illi ikollna iktar ċans li nażlu l-programmi mhux ikunu fil-ħin. Ġifieri rrid nara Kalamita fil-5, nixalu naraħ fil-5 fuq it-television kif nagħmlu fuq l-internet. Dik taħseb li hija ta' vantaġġ jew żvantaġġ? Nara vantaġġ jiena. Nara vantaġġ li inti tista' tara. Jien għandi l-catch. Għax jiena niftakar iż-żmien. Ma jien niftakar iż-żmien u inti tiftakru bħali. Pereżempju ħej Xandar Wenzu Rosi u t-toroq ta' Malta baħ. Ma morrux il-bot ċara bank ġili kellek programmi. Fejn it-toroq kienu baħ. Fejn in-nies baqgħu id-dar. Aħna jew maħniex. Aħna jew maħniex. Dik kienet l-ewwel darba tiegħek fuq televiżjoni. Aħna jew maħniex. Le, ma kienx. Il-fatt li tox tgħidli imma l-fatt li għandek appuntament fit-8:30 vera logħba futbol tista' tara wara, imma kemm sabiħa li fid-9 esquart taf li live u jekk sar goal sar dak il-ħin. Imma li tox tgħidli jiena ta' dak il-ħin. Jien naqbel miegħek. U għandek raġun. Jekk inkun naf li programm live iktar naraħ. Iva, fil-fatt oħti hairdresser li fettu kienet tgħid bnimpju ġi xi ħadd pereżempju għandu tgħixu l-lejl għax il-programm fuq whatever. Ngħidilha ma tistax tara, kienu hemm repetizzjoni l-ħadd. Tgħidli le jkunu jridu jaraw live. Ma jinżilx l-istess. Iva, bħal-logħba u futbol. Jiena ftit nara blura, Imma li jkollok dik il-faċilità. Kultant soħdux għalikom, imma li nara blura issa nara ħela ta' ħin. Ma nafx għala. Per eżempju anke l-aħbarijiet. Forsi għaxin tradizzjonali għadni. Tgħidlix nara l-aħbarijiet blura. Għaxġili per eżempju morantħija ngħidlu miet per eżempju xi ħadd f'inċidenti ħasra nafu per eżempju. Jgħid li ħanara, dak ma jkunx raħ l-aħbarijiet, all right, nerġgħu nagħmlu l-aħbarijiet ta' 8 per eżempju. Jew ta' 7:30, jew fejn ikun intqalet. Imma sabiħ li għandek il-maġġoranza. Inti għadek tradizzjonali. Mhux tradizzjonali. Le, ma intix Per eżempju Pep, m'għandux tifhmu l-punt. Fejn tidħol teknoloġija, gadgets u hekk. Le, Alfred xejn. Per eżempju Alfred għandu mobile ġdid, mela li għandu imkisser, tajjeb, għandu wieħed ġdid, l-uffiċċju ilu sentejn. Sentejn fil-kaxxa. Kemm jaqla SIM card u jitfgħu minn SIM card tal-oħra. Imma bqajt nużadal imkisser. Laqqas 2 minuti. Tiflaħni? Tiflaħni issa. Ma nifhimiex di. Ġi skadut jiġifieri. Ma nifhimiex. Imma hekk. Inti Alfred pereżempju anka il-gazzetti, irid il-gazzetta. Lejn irid il-karta. Il-karta. Tgħidlix naqra ġurnal fuq le. Jrid inxom ir-riħa tal-linka, ma nafx ifhimnix. Anke ktieb, tgħidlix naqra ktieb. U anke l-ġurnali sabiħ ta' jien noqgħod nimmarka bil-bajro l-antika forsi imma. Mela, ħajerġa' jaħrabilna l-ħin u qabel tlaqna l-ġimgħa l-oħra għamilna domanda importanti, jekk jeżistix għalik jeżistix l-infern u l-ġenna jeżistu daw ħammurru nħarqu, ħammurru. Jien minix ċert jekk jeżistu jew le, mhux nkun arroganti jekk ngħid jeżistu jew ma jeżistux. Jien però konvint miegħi jien nifsi illi l-infern jekk jeżisti vojt. Ma jistax ikun hemm xi ħadd l-infern. Ma jistax ikun hemm. Jekk Alla huwa mħabba u mħabba bla kundizzjoni, għax għalik hija mħabba, ma jistax jgħid inti ħażin merittek fil-infern. Għal dejjem di bis-serjetà jew. Dak Alla nispera li ġifieri. Di tweġġani dik Alla ma nintaqax miegħu nispera sorry ta' Alla li mħabba tfisser li jħobb il-kulħadd id-dajjef li għamel id-dnub. Li tpatti naqra dak li għamilt
Isma. Semija kiddi u kol. Meta tbatti għal dak li għamin tamela fid-dinja di. Tara taħseb. Bil-mart. Ara taħseb li minti, mela jena miċaġa għazina, per eżempju, l-qbat. Taħseb li jimu senaddi minn dbatija enormi. Issa muħel il-ħabs mux tiġa patta. Mux għalek qed ngħidlek. Eżatt. Hija li qed ngħidlek, alla vara jennemmel il-ħabs. Ma ikunx biżejjed jew inqas. Jien tafx dejjem ngħid, kulħadd jiżbalja min jinqabad u min le. Taqbel miegħi. Jiena ngħid il-ħabs minn li bdawk li nqabdu. Għax il-verità. Ara jiena jekk hemm dnub tax-xewqa vera ma tantx nemmen bih laqqas. Jiena l-infernalija jrid joħloq kolli xewqat naħseb anke intom, kolli xewqat illi mhux hekk li huma ħżiena li huma dnubiet jekk titgħidhom dnubi. U mbagħad ovvjament x'tagħmel dik ix-xewqa li għodt naf. Imma hu min jgħid li anke x-xewqa. Dnub tax-xewqa. Ma bil-magħha xejn indi għax ix-xewqa tiġi fuqek waħedha. Imma x'affarijiet daw, u ma tagħmel biha. Jekk toqgħod issaqqija mbagħad hemmhekk jista' jkun li toħloq il-proprio jekk nara tfajla ħelwa jienu. U nibda ngħid ma fik ikun tiffansja. Imma taqafem. Mbagħad imbur nipprova naqbad magħha ma temmek ix-xewqa. Tfittxa Facebook mbagħad. Tfittxa Facebook. Inti qed tkompliha l-istorja. Eżatt. Imma kulħadd ikollu daw. Mhux kulħadd għadda minnhom daw. Kulħadd ikollu. Jekk inti tfanzja xi ħadd, mhux ovvja l ħadd tfittxu Facebook jew tfittxa Facebook. Mhux tgħaddi minnhom, imma bad x'tagħmel għax inkella. Jekk iddejjaq ix jew le. U anke x'tagħmel ikun miżewweġ pereżempju x'tagħmel. Ma taħseb il-social media sfrattat naqra żwiġijiet u mħabbijiet u. Le? Minna din l-idea li social media. Social media kull ma minna tafajna kollox fil-pubbliku. Imma per eżempju anka inti, meta Portil jikwota l-Pepi Azzopardi u n-nisa jattakkawk, meta mbagħad tiftaħ l-artiklu, xina ġim, dajt marfet jattakkaw daqse. U bat tiftaħ l-artiklu, ma m'għandux jaqsam ma l-edin jattakkaw. Taf kif, mux qed jintuża ħażin. Ma meta konna namlu programmi fuq il-television u kienu jiġu diskutu n-nies, mux l-istess. Kienu jaħduha kontra, jew kien kun mistieden. Imma jekk qed tara dak li jkun qed jispjega. Fimt, pereżempju anke aħna ġibni hawnhekk għandna ħafna affarijiet li jiena pereżempju naqbel miegħek li u inti ġili tkellimt fuqha, pereżempju, għaliex imħallef jew maġistrat ma jkollux esperjenza xejn fil-ħabs, pereżempju. Pereżempju, inti taħdem il-qrib mal-Caritas, pereżempju, biex taħdem fi programm tittamel minn tal-inqas siġġimat magħluq mar-residenti biex tilbes iż-żarbun ta' dak li jkun. Meċ ngħid li jisma' ħadd ma jmur il-ħabs u qas inti qatt matna. Le, jiena ngħid li mela żewġ affarijiet. Jiena qatt ngħid u nibqa' ngħid li min isir maġistrat jew mħallef irid jagħmel xahar ħabs ma bla privileġġi xejn. Ħalli hu jkun jaf il-min qed jibgħat. U ma tirid Sepp li diċi darba ħassi. U mbagħad irid ikollu obbligu jew għalhekk irid ikollu obbligu li 3 darbit fis-sena imur jara x'qed jiġi fil-ħabs. U għandu dritt jew għandha dritt li taqbad u tidħol. Lemma, ifhimni, hemm maġistrati u mħalfin qatt ma marru l-ħabs, qas jafu x'qed jiġri. U meta l-ħabs kien għax issa m'għadux ta' rridu ngħidu li m'għadux, tajjeb. Meta l-ħabs kien atroċi, meta l-ħabs mietu 14 ruħ, ħafna minnhom imdennlin, meta kienu jagħmlu suwiċidju, meta jrobtuhom ma' siġġu, meta kienu jsawtuhom, meta kienu jaqluhom għal 3 xhur, ta' kollu ġara ġifieri da bil-provi ġraw issa l-affarijiet. Il-direttur tal-ħabs li kien hemm weħel li tratta persuna b'mod inumanu degradanti. Mhux hekk biss daħallih bil-qalzit ta' taħt, ġoċella bla toilet, b'saqqu biss da mal-art, eccetera. U sħalli ħafna żmien. Mbagħad il-qorti qaltlu inti tajt kastik lilu li ma kienx ħaqqu għax dax il-mara tiegħu, it-tfajla tiegħu dak iż-żmien. Ġiġġo xara bank. Ta' kastik lilu u beda jaħqru ġifieri. Di l-qorti mhux jien. Għantlu inti tajt kasti għala xarukata. Niftakrek tamel l-appell biex iż-żewweġ il-xaħat. Dak ta' Kont batlek jien, kontak bħala sent kun iġi. Ejwa, mela inti u għatta jil-life. Għatta life, eżatt, inti kont trid tiżżewwiġhom. Għatlek niġi. Mela, niftakar. Iġifieri f'da sens, jien naħseb li l-ħabs għandu ikun post fejn toħodlok il-libertà. M'hemmx tagħmelu. Jekk jiena
pedofolu għall-ħares. U li toħroġ minn hemm differenti, mhux tarġa'. Mela. Tal-iżbal li għamiltu. Ma nistax nibqa' ma' soċjetà jekk ma nfiqx mhux hekk. Allura jkun post sabiħ, post dinjitus, mhux biċċelel u dal-affarijiet u bil-umdità u biex sħana. Su kastik, Dak qed nitfawhom biex jagħmlu għar. U fid-dinja kollha din. Għaw ħabsijiet, għax jien jgħidu għax jien m'għandix esperjenza meta żurthom darbtej, xorta ħabs tagħna, xorta ħabsu. Però jgħidu lek hawn ħabsijiet fid-dinja li tagħna mhux ħanajt hotel, għax l-ebda ħabs ma' hotel. Imma ħdej ħabsijiet ta' ċertu pajjiżi. Darba kelli Li kollok l-esperjenza pereżempju Li tinqafel il-libertà. Li tinqata' għall-sinjal li pereżempju xi ħadd li weħel sentejn ħabs ħareġ dar letteralment jibża mill-ħorn tal-karozza. Jibża jaqsam it-triq. Jiena din iftakar persuna ta' fuq intom ukoll. U mort narah jiena. Mhux ħansemmi min għax m'għandix il-permess tiegħu. Taf x'qalli li meta mort narah ta' fuq intom ukoll. Qalli hemm minni ma nixtieqx noħroġ minn hawn. Qiegħed komdu hawn qalli. Tajjeb, f'dal ambjent qiegħed sew. Tant beda jibża imur lura fis-soċjetà. Għax is-soċjetà ovvjament ukoll ma tilqakx lura. Ma tilqak lura. Diffiċli biex issib job għalkemm il-gvern sar jintervjeni u hija ħaġa tajba di. Imma il-ħabs kieku jħassra in-nies inħobbuhom jgħalli imħabba issolvi 95% tal-problemi kollha tad-dinja. Dak li inti tammira. Fid-darba l-oħra tinna tammira l-Ġesu Kristu. Ekku. Dak li qal Ġesu Kristu jiena bħalek fuq il-ħabs kellem ċar. Iva. Morru żuru l-ħabsin. Ekku. Kont il-ħabs u ġejt iżżurni. Ġont il-ħabs u ġejt iżżurni. Ekku. U jiena nżurhom ukoll. U tinduna li dawn huma nies żbaljaw vera imma kieku jkun hemm l-imħabba. U anke il-proċess biex jaħfru lilhom infushom. Għalli jagħmlu għax daw jgħaddu minn tortura kbira wkoll. Issa tgħid il-vitmi. Vera l-vitmi, neżom. Pero x'kienet jagħmel il-ħabs meta jittorturhom? X'kienet jagħmel il-ħabs meta kien jikkastighom mod aħrax, eċetera? Kienet iġalhom joħorġu barra u jerġgħu jagħmlu ċifieri, il-vitmi qed niddefenduhom jekk il-ħabs ikun ħabs tal-imħabba. Ħalli joħorġu però ma jagħmlux reati. Li xi ħadd seraq, pereżempju, jien, issa din jien, forsi mill-ignoranza tiegħi. Jien li xi ħadd sara, okej, tfajtu l-ħabs u daqshekk. Jekk jien asraqt 1,000 euro lil Alfred, jien tfajtni sena ħabs, l-1,000 euro baqgħet għandi, Alfred baqa' b'xejn. Għaliex il-ħabs m'għandux ikun li jisma' dil persuna jidnaf tagħmel is-sentenza tagħha billi taħdem biex dawk l-1,000 euro jerġgħu lura, mela, mhux ovvja. Taf kif? Mela jien qed naf, isma' Alfred biex ġab 1,000 euro ra kemm bata għaxina batejt. Skont kemm tkun, George? U hija. Jiena mbagħad ara hemmhekk ma naqbilx bih. Għax nagħmel frodi ta' laqas u sew laqqas illi inti ma tagħmilx fair business. Hemm inti biex għamilt 1,000 euro ra kemm batejt. Le, ma' u min it-tradixxa, pereżempju jienu inti nagħmlu ftehim kummerċjali ta' 500,000, biex ma nsemmi xejn, jew 250,000. Inta x'għandek tifrodani li 250,000 u ma teħel xejn. Ma u jekk neħel inti x'ħadd. Jekk jiena ħadlek 500,000 inti x'ħadd. Kien hawn nies, jiena naf nies. Probabbli jiena ħanagħmel sentejn. Jiena naf nies. U noħroġ okej. Iva. Inti li tlift 500,000 bqajt b'xejn. Jiena naf nies illi kellhom biex jitfgħu n-nies il-ħabs u ma tefgħuhomx. Ħafrulhom ġifieri. Le, jiena ma naqbilx miegħek meta tgħid huma tek ikun miljun, jiena naħseb illi li tneħħilu l-libertà ġifieri fil-każ tas-serq li mhux kemm sraqt. Ġifieri, imma lil min sraqt. Dik għandha tagħmel id-differenza. Ġifieri jekk jiena mort anċieħa u kellha 1,000 euro u ħadtiela hija ħaġa kera iktar mill-jek mort nisraq banka 10,000, għas jinduna. Bank Iva, ma' individu, probabli kun ħadem għalihom ukoll. Iva, le, imma let niprofa ngħidlek. Iva, naturalment. Mela anzjana li għandha 1,000 euro m'għandekx toħodhomla, però anzjana li hija sinjura. Għax hawn anzjani sinjura. Iva, tal-ħaddek u jien naqbel ma' miegħek ħafna illi il-proċess għandu jkun li tagħtihom lura.
Mela, xieġifieri, tijom lura. Kif ħattihom lura? Billi jaħdem. Billi taħdem, mux billi tiżommu l-ħabs. Xet nieħdu. Ġieli, Inti ma sentenza ġieli minuta, inti xogħol għal-omru. fil-komunità, le? Mela, inti għal-omru ħatibqa' vittma. Ma Imma jiena skont għamilt l-ammonti, is-sentenza u George. ħriex. Skont l-ammonti, U ma le? x'inhuma l-ammonti? U koll hemm Inti f'pajjiżi. ismi inti meta tieħu loan il-bank jekk timrat. Rajt hemm l-insuri. Ifimni, jekk serqek 1,000 Imma €1,000 jista' jagħmlu xogħol fil-komunità ġieli s-siedik. Imma mhux isir fil-komunità li jien. Inħallsek dak l-elf euro. lura. Inti jomlok lura. Mela. Kex qed tajt. Tijom bħala flus, mela. Jekk jiena sraqtlek 1,000 euro. Mela, x'jiġifieri? X'nagħmel? Inti ħatibqa' lura. Ara kemm irredikola, mela ili batni l-ħabs. Il-gvern jom fuq ħafna iktar minn 1,000 euro. U inti ma fuqi. ħadxejn. U inti bqajt b'xejn. Ħaniġu għal xi suġġett differenti. Għasanna ħafna suġġett allura hekk. Bħal xarabank xu. Bħal xarabank fil-qosor. Xarabank, kemm issejtu? Mela. Onestament. Onestament se ngħidha. Jiena konti ġa qed nipprova ma nibqax nagħmlu jiena fis-sens li nider u kont qed nħarreġ il-Mark Lawrence, Zammit, u fil-fatt fl-aħħar sena iktar preżentaw milli jien biex ngħidlek, ġifieri li hemm konna sej. Kont qed ngħid jien nibqa' wara l-kamera nipproduċi, imma inti preżenta li bil-mod il-mod kif għamilt inti f'kalamita bażikament. U ġifieri anke l-udjenza bdiet tiġi iktar żgħażagħ u hekk ġifieri affettwat tajjeb ħafna dik. Issa, xarabank inti tagħmlu programm kuljum. In-nies ma jafux xi tfisser, m'għandhomx idea. Jaħsbu li inti tkun xogħol f'dawk is-satej, 3 sigħat li dan. M'għandhomx idea, inkelli 9 full-timers jaħdmu fuq programm qed ngħidu ta' u xi ma nafx 50 part-timer. Pal-crew, imma nismina li jom li dawk is-satej speċi u tgħaddi kollox. Mentri inti tibqa' ġifieri illum jien lest il-programm il-ħamis ġara xi ħaġa u tibdel il-programm. Tittinta femmek u torqod u ħafna drabi tiġri għax il-ħajja ki. Ma dak kien is-suċċess ta' xarabank. Iva li jkun korrenti. Mhux hekk, mhux Li hekk. jkun korrenti mhux li. Issa minn xarabank kollha li għamilt, li mu l-aktar wieħed taħseb li ħalla impatt fuq Ejja, il-poplu. meta mortien. Għalli għaw biex tiċċajta. Le, se ngħidu. Dak ix-xarabak li għadni ma għamilx. Ġifieri tixtieq terġa' tagħmlu xarabank. Le, nixtieq li xarabank jew programm bħalu ikun fuq l-Istazzjon Nazzjonali u r-raġuni hija illi m'hemmx programm illi n-nies jistgħu morru jitkellmu fih mingħajr ma jkunu mistiedna. Ġifieri il-programmi kollha huma kontrollati minn min qed jagħmilhom. Imma intom xarabank waqaftu bil-ġlied jew waqaftu għax l-iskeda kienet waslet fit-tmiem. Jew għax jew ma tixtiex tidħol fiha. Le, m'għandix problema, le bil-ġili. Le, jien naħseb li xarabank waqaf għaliex bla fajt li qed jiġru Malta huwa skomdu li jkollok in-nies mhux il-professuri u hekk, in-nies jitkellmu. Hija skomda ħafna ġifieri jien niftakar Lawrence Gonzi Prim Ministru u mara tgħidlu jiena Prim Ministru għandi l-friġ vojta. Fejn għandu ċans xi ħadd illum iqum ikun hemm il-Prim Ministru u jgħidlu jien għandi l-friġ vojta. Jiena m'għandix biex nixxi l-pinnoli. Jiena ili għaddej l-qorti, ili ma nara tfalt minn snin. Fej jistgħu jgħiduha. Ma tista' tmur imkien fejn tinni ngħidha jiena di. Nista' ngħidha fuq social media. U by the way, l-ebda gvernu minnu jekk jaċċetta jew jipprova jammetti li mawx faqar, ikun missilqieh. Li sissa naħseb l-ebda gvern tengot ma' minna. Ejja tinsemmi l-faqar, mhux il-faqar bista. Jiena niltaqa' magħha pereżempju, il-faqar jeżisti. Tiċċajta jeżisti. U niġġudikaw għal dik il-mara. Jiena nirċievi telefonat għal qatt ma rid nemmen. U din mara qalt li sintku m'intix ħatem minni jekk tista' tgħinni b'xi mod bil-kuntatti tiegħek. Qalt li qed ninħasel fis-sink għax marrila il-giżer kienet qed talli l-kitla titfal misħun fis-sink u tinħasel fis-sink. Taf kif meta ma jaħdimlekx il-giżer. Illum il-ġurnata ma sarx lussu il-giżer għaw il-water heater, mhux lussu, ma din marra ma kellix biex tixtri l-water heater. Issa probabbli niġġudikaw għax jinnaf mhux bil-għaqal jew għax telabhom lottu li mhux il-każ kien ġifieri, mhux il-każ.
Il-kas li miex tlaħħa. Ekku, per eżempju, nieħdu n-nis li jieħdu droga. N-nis li jieħdu droga jaqallhom snina. Kollha ġifieri. Meta mbagħad ma jibqgħux jieħdu droga, jibdew ħossuhom ħażin li qegħdin bla snin, meta jkun qasjatu kas, imma meta ma jibqgħux, daw ġifieri jistgħu morru jagħmluhom imma mhux tajbin u però ma jistgħux jagħmluhom sew għax daw jiswew eluf. Sa jiena jkolli ħafna każijiet ta' dat tip u nipprova nsib dentisti, fil-fatt issa li se nipprova nagħmel, se nipprova nikteb id-dentisti kollha ta' Malta, nitnajdaw l-ewwel darba, u nitlobhom biex darba fis-sena jagħmlu snin il xi ħadd mingħajr ħlas. Għax kieku jkolli dawk Isma' mhux nagħmel reklama naħseb waħda mid-dentisti li jekk ħadħabtilha l-bibista kulli ħabbattilha u fetħetulek beraħ, hija Dr. Marlina. Marlin Famruġa. Mela ngħidha. Naf kemm taħdem anke qrib Mela ngħidha, Dr. Marlin Farruġa ġili battila klientu. Għax dik in-nies isom jumbrawa fuq il-mod kif Dr. Marlin ħaġixxiet imma għandha tajjeb tagħha. Isma' li Dr. Marlin Farruġa. U ħelwa wkoll ta'. Ara Dr. Marlin Farruġa wieħed mill-klijenti li kelli jien, orajt u din kont tajda inti, li waqaf mill-vizzju ta' droga u nħabba li ma sabx bibien biex jirranġa snin u dan kien anka prova jkommetti suwiċidju. Ġifieri Marlin Farruġa salvat u kull meta muranda li nuża s-servizz tagħha bħala dentista ngħidilha kull darba ngħidilha dik il-persuna inti tista' tiftaħar li salvajt il-ħajja. Dr. Marlin Farruġa fil-fatt hija l-iktar waħda li tgħin. L-iżjed waħda. Fil-fatt nistri kultant għax kemm se ndum inċempina. U kelli fil-Caritas. Le, daw. Jow ġastejnu. Ħalmatejn. Xarabank, per eżempju, konna minn programmi fuq droga. Għatidtaħ maħħom daw in-nies. Għednajdlek eżempju. U n-nies iskanta baqgħu jċemplu, baqgħu jikkomunikaw. Taraħt il-limita fil-Caritas imma int. Ija, ġifieri. Nejnuhom ukoll. Le inti narak il-limita fil-Caritas. Iva, nista' nimilita ħafna. Il-Caritas tagħmel ħafna xogħol, ħafna tajjeb ġifieri. Mhux biss fuq drogi, imma fuq ħafna affarijiet oħra fuq nies ġifieri li għandhom problema. Dal-aħħar ktibt song dak xi importanti inti Mela milli anke f'Kalamita. Filip ta' Filip. Ma baqgħetx importanti, ġiet importanti. U hemmhekk juri x-xogħol kollu li tagħmel il-Caritas. Jekk ma tkunx taf ma tindunax, imma x-xogħol kollu jagħmel Caritas qiegħed f'din is-song. Inti tibqa' issa taqbel u ma taqbilx miegħek. Tumbrak u ma tumbrakx. Għax inti jiena fuqek nista' ngħid ħafna pożittiv. Għax forsi kif għadt inti min jikkritikak u mbagħad isir jafek. Tagħmilt ħafna ħbieb hekk inti. Mela. Jiena aħna qatt ma kellna xi ngħidu mhux dejjem qbilna. Tajjeb. Imma inti tibqa' magħruf li waqqaft jew bdejt l-istrina, per eżempju. Way back, issa bir-rigalu mhux bir-rigali, mbagħad fi żmien George qabela neħħejna r-rigali u jien kontetta. Jiena ma naqbilx li jiena taw rigali, però ma jfissirx li meta tajna rigali kien hemm xi ħaġa ħażina. Ekku, fil-fatt. Kien perjodu ieħor. Ekku. Ma żewġ affarijiet. Jiena bdejt l-istrina b'kombinazzjoni. Jiġifieri kont qiegħed inkellem li Silvana Kristina li kienet tħejjed dak iż-żmien fuq programm għandu x'jaqsam jiġifieri nitlaq u kif noħroġ bil-karozza kont għandi żgħir dak iż-żmien ġi data l-bib u għalli tridek Miss Kristina. Għatlu le rajt kellimta. Għalli ora reġa' marfuq terreġa' u eżatt kif se ndur ġifieri sekondi waqqafni għalli reġa' tridek. Dak is-sekondi kienu mela. Dak is-sekondi bis-serjetà. Nitla fuq, insib l-Marija Buġeja dak iż-żmien cash for cancer. U qalt li tista' tagħmel ġabra fuq it-television, tista' tgħinha. Għaltela jien ma nafx kif tagħmel ġabra ġidea. Qalt li żgur tista' tgħinha. U spiċċajt norganizza dal-programma Marija Buġeja. U vera morna tajjeb. U kontat tal-fejdi ma jtibdix issir kull sena. Min hemm twildet l-istrina. Min hemm fil-fatt konna semmejna l-programm l-istrina ba' jismu l-istrina. U minn hemm twildet Umbat kibret, umbat jien kont ninkwieta ħafna. Illi nispiċċa jien, u l-istrina tispiċċa wkoll dak jkun ego trip
Fil-fatt mbagħad kien hemm il-proċess ta' Malta Community Chess Fund. Mal-Community Chess Fund ma' George Abela, illi jiena għatlu ġiġveri li huma il-President jibqa' li neħħu l-regali jien kont issuġġerejt il-President biex jagħmilha. Qedlu issa l-moment li neħħu r-regali u li nies ngħidulhom intom kontu tgħidu li tagħtu bla regali. Ippruvaw ilna din fin-nistrina. U tawk risposta. Fil-fatt, mhux vera n-nies jagħtu għar-regali. Isma' qed insemmu batalija l-President. Qed insemmu kien batal ħafna biex jieħu parir. U mort waħdi ġifieri kont mal-President George Abela u għalli ħansaqsik domanda għalli qegħdin naħsbu biex l-istrina nagħmluha bla regali x'inhu l-opinjoni tiegħek? Għax George kien jistaqsi wkoll bħal kull President ieħor. U għatlu l-istess li għatlu inti ġifieri. Naħseb li l-poplu Malti se jagħti risposta kbira li kien jagħti mhux għar-regali. Qed insemmu l-President. Issa kulħadd kien jagħti mhux għar-regali, hekk tilbaħ karozza mhux se ngħidlek iġġieb. Mhux hekk le. Għaw xatt tirrifjuta kien. Darba ta' ħelwa di. Darba konna ndrabħu wkoll petrol, vouchers tal-petrol. U kien hemm dan somma tar-raġel u rebaħ sew ta' ġifieri ta' xi sena petrol. U ċempini għalli di vera mhux fair, Peppi, vera mhux fair. Mhux fair rebaħt. Għalli jien misni għalli inti missak rebaħtni karozza, jien m'għandix karozza, missak rebaħtni karozza, mhux petrol biss. Għalli bil-petrol sera. Isma' qed insemmu l-President. U ftit tal-ġranet ilu Dr. Franco De Bono suġġerik li għandek tkun il-President ta' Malta. Taċċetta kieku. Franco De Bono. Ma rajt imkien, rajt Dr. Franco De Bono li qed jissuġġerixxi li l-President ta' Malta ma jkunx mix-xena politika, jista' jkun ġurnalist u fost l-ismijiet semma lil Peppi. Naħseb wasal iż-żmien vera. Semma lil Peppi Azzoppardi. Imma ma smajtekx tikkummenta, ma nafx aċċetta kieku taċċettax jew ma taċċettax. Nafhem minni, ġifi meta jekk tiġri mhux naħseb li se tiġri. Naħseb ikun hawn problemi biex tifferma ċertu liġijiet ħajkollna problema. Ġifieri ħed lura. Però tapprezza li somma li. Mhux hekk, Franco De Bono illi kellna ħafna argumenti. Imma temmen fiha din salilek li suġġerixxa lilek. Temmen fiha li President ta' Malta għandu jintażel minn fost il-poplu. B'elezzjoni qed tgħid. Le, li jintażel xatt mit-triq. U mhux politiku. Mux għax di kelma li mux politiku su xaġa. Il-politika hija xaġa qaddisa. Il-politika importanti. Il-politika hija l-missjoni. Hija ma li kun ġurnalist. Il-maġġoranza tan-nies. Jien naf ikun sportiv. Iva le naf. Qasam tal-isport. Iva le m'għandix problema. Mhux ġej minn partit politiku. Mhux ġej minn partit politiku. Imma xorta ġifieri. M'hemm xejn ħażin. M'hemm xejn ħażin li jiġi minn partit politiku, għax il-partit politiku huwa l-iktar għaqda li tagħmel ġid fil-verità. Jekk nieħdu l-Parlament Malti, il-maġġoranza assoluta tagħhom huma nies notfa. Ekku. X'għodu ngħidu għax daħħal għal-butu u mhux butu, inti taf għax tħalt fil-politika. Jiġifieri inti toħroġ il-flus tispiċċa mhux iddaħħal. Ejdilhom. Ekku. Hekk jiġri ġifieri, dawn mhux vera. Sentku iktar. Imorru għall-flus hija. Mhux għall-flus. Ġifieri ma tagħmilix għall-flus. Isma' fl-aħħar fl-ewwel parti Alfred semma il-mama tiegħek. U jiena rajt ritratt interessanti fuq il-medja soċjali għalix il-mama fl-ħar żminijiet kienet bagħti mid-dimensja u ma kienx tarafkom. Imma meta għarfitek, inti għaddin kienet l-akbar tan-nieqa li għattajt il-lom. Xi tfisser meta tkun qed tgħix ma' persuna bid-dimensja? Ifhimni, id-dimensja tal-biża' irrealizzajt li hija kera marda, kera ħafna iktar milli kont naħsibha. Għaliex id-dimensja jekk pereżempju jgħidlek isma' tistennini il-mama. Jiena bidu kont ngħidilha il-mama mejta u kienet tibda tikbi. U mbagħad stallimt illi meta tgħidilha mejta, issa qed tgħid il xi ħadd isma' mietet ommok. Għax għalija kienet ħajja. Ekku. Jiġifieri di tgħaddi mill-grif u mill-abbatija. Xorta. Ħalli tgħidilha issa tiġi l-mama u ma tgħidilix li mietet, pereżempju. Imma li xad bid-dimensja illi tmerriħ biex ngħid. Le m'għandekx tmerriħ. Dik li tallimt eżatt. Għax jista' jkun li fit-tmerriħ inti qed tweġġaw.
qed toħloqlu problema fid-dinja tiegħu. U laqas nippruvaw ngħidulhom, jiena Alfred jiena Alfred. M'intix tarafni jiena ibnek. Dik mhux tajba wkoll, Ekku. Dik hemm tentazzjoni kbira tagħmilha, naf. U ommi kienet jiġifieri ma tarafniex. U taħseb li aħna tħallnila d-dar bħala ħallilin, Kienet tara li l-anfissa fil-mera. U kienet taħseb li daħlit mara d-dar. Għaxan kalli l-anfissa insiet. Tal-biza Tal-biza. U l-ar meta darba di kienet imma ġifiri. Tajlek, isma Peppi ma dux jiġi jarani. Abbandonani. U inti għatem. U jien għatem. Imma tweġġani mux xaqaletek, imma x'i taħseb fid-dinja tagħha illi jien abbandonajta. Għalhekk kien dispjaċini, fimt? U darba kienet għarfitni. U kienet xi ħaġa kbira, għastemmen, kienet kbira ħafna, kienet ndunajt li għarfitni tirranġali xaħri, tfarfar l-flok, kif kienet tagħmel. Kien darba li taħseb li ser fuq il-television di kienet qed tinkwita fuq dal-affarijiet. U mbagħad indunajt ġifieri tħares lejja, Hemm ħafna films fuq id-dimensja li tajjeb wieħed isegwi ta'. Għax daw il-films li jsiru fuq id-dimensja għandek titgħallem ħafna. Jidilli hemm wieħed jismu The Diary minn għalija. Minn għalija The Diary jismu. Nissuġġerilek taraħ. Ekku. Ġifieri marda li tajjeb titgħallem ħafna fuq. Isma' u ħadd mu il-bot minna di bħal tal-mart mentali. U xtaqt inkellmek ukoll fuq il-mart mentali fejn dal-aħħar nitkellmu ma nitkellmux fuqha. Jiena tlift ħbiebek ta' eta żgħira, ħbieb ta' eta kbira, nies viċin tiegħi illi kelli esperjenza magħhom fil-ħajja, fuq business, ħbiberija, li wettqu suwiċidju. Maħniex nitkellmu biżżejjed dwar il-mart mentali. Naħseb li reġa l-trasa, l-istress forsi. Ir-raġuni hija tejlaħ reġa' semmi Sarabank, imma programmi pereżempju bħal Sarabank, ok? Mela qabel konna naraw il-Dun Viktor Grek jgħid kemm hija problema id-droga u ejjew minnet fi droga ċemplu għall-għajnuna biex jidħlu programm kien ikunu ftit. Meta bdejna naraw, n-nies bdew jaraw l-istejjer, isma' jaraw il-dak li huwa ġirien tagħhom li jagħmel programm u veru sejjer tajjeb, u mbagħad rajna lil dak, rajna lil ieħor. Meta dawn in-nies għamlu l-programm u bdew joħorġu, hemmhekk beda jkun hemm l-effett tal-programm. Issa li aħna li qegħdin fuq il-media rridu nħeġġu n-nies li għaddejjin minn momenti ta' mart mentali li isma' toħroġ fil-pubbliku u tajt isma' jiena kont imbagħti b'dan il-mart mentali. Però ma nistax norbtu il-suwiċidju biss. Ma t-teħid ta' droga. Le. Xaw min qatt ma misma droga. Le, mhux hekk qed jgħidu, qed jgħid illi bit-television u bil-media tista'. Bil-media. Jiena fil-fatt nisimgħu stejjer ħajjin. Nissuġġerixxi xi ħaġa radikali illi il-Richmond Foundation għandha kors li huwa Mental Health First Aid. Jiena naħseb li trid issir strateġija minna tal-gvern jidir li diabela, imma tal-Prim Ministru, kienet qed taħdem biex tintroduċi dal-kors f'xi klassi ġo l-iskejjer. Bellezza. Jiena li l-iskejjer kollha. Naqbdu l-Form 3, Form 4 per eżempju, u jgħaddu minn dan il-kors. U n-nies l-istess, għax kieku n-nies ikunu jafu xi tfisser għax dal-kors jgħidlek hekk int kif tinduna fuqek u kif tinduna fuqek. Per eżempju, jekk inti żewġ eżempji fil-kors, jekk inti xi ħadd jiġi anke biex jiċċajta, b'nofs ċajta, jgħidu have a joke is have a truth, u vera. Isma' jinxbajta nation mejjed biex naqbad immur naqbad fejn immur naqbes Pep. Dik ma tfissirx qed noqgħod nitħaqlu. Irrid niffollowja. Ma rridx nibżan saqsih inti għaw taħseb fuq suwiċidju. Ma rridx nibżan saqsih. Ma rridx tibżan saqsih. It-tieni u din iktar importanti, għajt ma' mara u tilfet it-tifel, qalt li Pep, qalt li sajt għat-tifel, qalt li Pep, qalt li kien vera tajjeb u bdejt nafdaħ kien vera tajjeb u mbagħad għamel suwiċidju. Għaliex? Għaliex meta il-persuna li se tagħmel suwiċidju li titgħallimha fil-kors,
Meta l-persuna se tagħmel suwiċidju, tiddeċiedi fejn se tagħmlu, kif se tagħmlu u meta se tagħmlu, tkun ferħana l-iktar ferħana. U allura inti tibda tara ferħana u minna li għaxet jaddila. Fil-verità tkun tiddeċidiet. So meta naraw. Ġi għal-kuraġġ. Mux kuraġġ kużata kuraġġ. Di deċidiet il-ġurnata d-data u fej. Ija ma biex toqtol nifsek, mux kuraġġ. Ija, problemi ta' saħħa mentali. Lemma li qed nipprova ngħidlek, aħna minna lina li da għaddilu. Id-deċidiet, tajba da. U fil-verità da ma għaddilu xej, anzi da jgħad fil-post li se jagħmilha. Allura għalhekk dal-kors għax ma tantx nafu fuq mental health. Per eżempju kemm hawn nies. Per eżempju, di waħda mill-li nixxiek fil-produzzjoni tagħna. ħatkun għaliex dal-kors. Nżidu. Inti taqbel imma ma nitkellmux dwar suwiċidju. Jien niftakar żmien. L-ħar isemmija l-aħbarijiet. Jew ma jistax isemmi l-aħbarijiet. Li ma tix toqgħod tidħol fid-dettall. Fid-dettall tal-persuna. Kif għamlu. Kif inqatel. U dax, mbagħad hemmhekk naħseb. Dal-kors li qed isemmi Peppi jien pereżempju għamiltu għax biex taħdem fis-soltana tittamlu. Kif sibtu? Tajjeb ħafna. Huwa kors tajb li jgħin anka lilek. Jiena mbagħad dejjem f'kalamita din dejjem ngħidha, dejjem nissuġġerixxi lit-telespettaturi tagħna bħalma aħna mdorrijin li kull xarejn tmur għand il-hairdresser, kull 3 xhur tmur għand il-beautician, għaliex kull 6 xhur ma ssibx psychologist li tmur mhux tħossok ħażin, għax din mhux xi ħaġa di waħda mit-timbridu nneħħu. Li mort għand psychologist għax jien għandi le, jiena immur għand psychologist personali u biex sol bil-fors li timmur. Kull 3 xhur. Tmur ġila qas nitkellmu jew qas nitkellmu fuq jien naf nitkellmu fuq aħbar li tkun Ma permetti li ħanajdi u jiena wkoll ngħaddi minnha. In-nies tammur għand psychologist. Imma hemm is-saċerdot pereżempju, saċerdoti tajbin illi studjaw il-psikoloġija. U morant il-hairdresser bir-rispett kollu l-hairdressers kollha fosthom il-ħbib tiegħi. Inti tajtek għax m'għandekx bżonna. Le. Jiena mur għaxxar xahri sewwa, għaxxar li leħja ħabib tiegħi il-Mekkej tal-Belt. Mur għandu jiena, noqogħdu ngħidu kelma jkun hemm erba' niskaratri mill-belt u noqogħdu niċċajtaw u da. Imma il-hairdresser ngħidlu kollox probabbli, iva saċerdot u għaw saċerdoti tajbin. U għalhekk anke illi studjaw il-psikoloġija. Għaliex qegħdin nkunu l-bot mill-qrar, pereżempju. U għaliex għax il-qrar mhuwiex li inti mort li jieni ma nqer pereżempju wkoll ħażin. Imma il-qrar inti ma mortx għall-qrar biex toqgħod tajtara jiena miltek, jiena rajtek, jiena ċaqlaqtlem. Jiena inqastek, jiena tkellimt ħażin. Mhux dak biss inti saċerdot u anka minnhom tiġi għandhom ikunu il-psikoterapisti tagħna. Anka pereżempju semmejt hairdresser, għax ma jkollux bażi meta jitgħallem kif ħajjħendilja meta jisma'. Semmejt il-loħto kifet u jiena nafa tru klijenti mill-ħon fejn naħdem, ġifieri li tisma' ħafna stej. Mela l-hairdresser jisimgħu ħafna stej. Ħafna stej. Jridu jkunu trenjati. Errando pereżempju. Pereżempju bħal oħtok mhux għax oħtok, issa jew ħadet minn għandek. Jew ħadet minn għandek, u tirreferi n-nies. Min jaf, tgħidlek ġiġuvni ta' xaru pereżempju. U tgħidha ħajkelmek dak il-ħin. Le veru, di veru hemm xutien. U ħaġa sabiħa dik, mhux hekk. Imma dal-kors, fimt, aħna għadna naħsbu. Illi per eżempju mental health, inti, mela, għandek depression. Depression tfisser li ma tkunx titqum fil-ħodu. Ma tix tinħaffel. Ma tix torqod biss. Ma tix għax inti tali, kif jgħid il-Malti, li jisbaħ. Allora tisma' per eżempju ġenituri. Taħrab ir-realtà. U minn ċandek għandek xejn bdew jirrabjaw magħhom. Għax mhux qed jifhmu li da hija fiżika. Da għandna likwidu ġo moħħna u jinżel. Mela, għalissa musta nerġgħu nistidnuk, imma l-ħin mid-dera għadda. Ħadd pjaċir ħafna żewġ programmi miegħek għatmuma biżejjed. Stajna minna t-tielet wieħed. Jiena Per eżempju l-aħħar waħda, nixtieq ngħid l-aħħar waħda għaliex milux kont intervistat li xtaqt jew tixtieq tkun fil-politika toħroġ ma' partita qatt naraw il-Pepezza Parti fil-Parlament Malti. Ma neskludiex. Għandi l-mendi ma tridx. U jiena nirrispetta ħafna li tajti u kol. U Xandru? Xandru jrid.
Timmaġina l-xandru li jkunu fil-politika. Le. Tajden nix li ma partita l-issa. Laqasna Bil-forsi tista' tkun indipendenti. Indipendenti ma nkunx. Għan ngħidlek il-verità, jien naħseb li nkun mal-partit underdog li jkun qiegħed ħażin, nemmen ħafna fiha dik inti. Għandek tkun tejn il-min qiegħed hemm isfel bl-istess argument. Insomma, hemm partit li inti isek bdejt fih. L-Alternativa L-Alternativa, per eżempju. Li sanaqtu. Ġifieri li Peppi jkun politiku għax il-politika ma fiha xi ħażin. Kalli Politika oħra self, biex jgħida. Missjoni għalli. Ġifieri qatt narawk f'elezzjoni ġenerali. Din saqsajni għal xi ħadd ieħor u kont ktibta naħseb. Ma nagħtix tort il-mendi, ġifieri biex kun taf. Ejja. Prim Ministru Marew raġel. Ma tagħmilx differenza. Dit għan-nisa li jitilgħu pereżempju di taqbel magħha. Għal dik kont semmur jien. Ma kontx bilt magħha xejn. Qasi ma naqbilx magħha. U ġifieri kont mort U għadni ma programmi. naqbilx magħha. Illum li hemm ċertu nisa fuq iż-żewġ naħat tal-kamra. Li mhux qed ngħidu li validi dawk in-nisa ħafna. huma U li kieku ma kinux jitilgħu. Ġifieri illum mhux Qed iddur. niddubita daqsxejn il-biċċa. Ma kont kontrija ħafna. Imma jien ma tagħmel għaliex għandha tagħmel li differenza kux mara jew raġel, hekk hux tajba. Kux tajba jew le. U jekk għalija politiku tajjeb u għadak jew dik illi meta jkunu se jieħdu deċiżjoni jisaqsu mistoqsija importanti. Din id-deċiżjoni kif se tolqot lil min hu hemm isfel. U jekk ir-risposta tkun tajjeb jagħmilha. U jekk ir-risposta tkun ħażin se tpaxxil ta' fuq jew ma jagħmilix. Dak il-politiku. Din l-istess bħal tal-konsilli, jien pereżempju għal-bidu ma kontx naqbel ta' 16 sena, illum naqbel. U taf għalfejn għax tfajt fil-miżin. Mela, ejja nieħdu l-iżgħar sindku laqgħat kellha Malta u Ħarkirkop. Mur Ħarkirkop u tara kemm ifaħruh. Mhux nsemmi lokalitajiet, okay? Sindki li għandhom 60, 50, 40 u tmur għand ir-residenti u jgħidulek ara ma tresqux law. Nistgħu nagħlqu. Mela, l-aħħar mistoqsija tiegħi hija din Pep. Inti kontroversji tħalt fihom u qatt ma ddeq titkellem, però ħantik ċans tagħlaq. Minuta biss. X'tara sabiħ fil-poplu Malti. Nagħlqu b'mod pożittiv. Il-poplu Malti għandu ħaġa sabiħa ħafna li hija li jemmen u għadu jemmen fis-solidarjetà. Jiġifieri dak li Kristu jgħid fejn uħuk. Fejn uħuk, mux ġifir fejn uħija zajmin, jow ċazma, fejn uħuk ġifir fejn il-persuna l-oħra li qedbati. U dik nħedġeġ li nibqaw nżommuha. Jekk kemm xi ħadd qedbati u nistgħu ngħinuh jew ngħinuha, għandna nagħmlu hekk dejjem. Grazzi Peppi Azzopardi, grazzi lil Benna il-ħalib frisk kuljum, wieħed mill-sponsors prinċipali tal-biskuttin. Nħeġġiskom tixorbu l-ħalib għaliex ninsabu fl-aħħar ta' klassifika Ewropea. L-inqas li nixorbu ħalib il-Maltin, għalhekk importanti tixorbu l-ħalib u tħeġġu tfal jixorbu l-ħalib għax dejjem jagħmel il-ġid. George, l-aħħar kelma? Iżommu kuntatt magħna anke taqblu ma taqblux fuq li nkunu qegħdin ngħidu permezz tal-WhatsApp 9-8-1-76-76-981-2-76-76 jekk isseguna fuq il-paġna ta' Kalamita fuq Facebook tistgħu anke tħallu il-kummenti tagħkom hemm. Grazzi, nirringrazzja lil ħaddiema kollha taħt id-direzzjoni ta' Ivan Baldacchino, aħna niltaqgħu kalla jrid għal podcast ieħor, grazzi dawk li segwewna anke fuq Smash Television il-ġimgħa filgħaxija li l-ġimgħa filgħaxija qed jikseb popolarità mhux da xarabank imma xorta tarawna il-ġimgħa fil-9:09 qed inkabru għall-udjenza ftit u issa li hawn Peppi magħna naħseb kabbarna daqsxejn iktar. Grazzi li Peppi Azzopardi li dejjem jibqa' persuna kolorita tisliet. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar,
Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.